Il-kap tal-Partit Nazzjonalista l-Gżborġ qal li wara l-vot ta' fiduċja tiegħu bħala kap, issa skatta dak li sejjaħ bħala riforma rivoluzzjonarja fl-istatut tal-partit. Dan biex fi kliemu l-Partit Nazzjonalista jkun aktar modern, prattiku u strutturat biex fl-ewwel test elettorali jkun aktar preparat. F'kollegament telefoniku fuq Net TV Dr. Borġ qal li laqa riżultat li jingħata mill-Kunsill Ġenerali biex dak li qal li beda xurilu jkompli jibni fuq fis-snin li ġejjin. Qal li dan il-vot ma kienx favur Alex Borġ iżda favur id-direzzjoni li ħal partit dak ta' disciplina u preżenza fost in-nies. Għalli din il-ġimgħa stess mar darba darbtejn fis-swieqi biex jitkellem ma' residenti u l-Konsill Lokali u refera l-każijiet riċenti ta' vandalizmu storbju għalli dan mhux każ iżolat għax xbib tiegħu li jgħixu fil-lokalità fi kliemu ilhom jgħixu din ir-realtà snin. Irrimarka li din il-lokalità suppostija residenzjali u li bħala parti mill-ħidma tal-Partit Nazzjonalista fil-komunitajiet fil-ġimgħa li ġejja se jżur lokalitajiet oħra bħal Taslima u San Ġiljan. Tenna li fil-waqt it-turizmu importanti dan ma jistax ikun għad detriment tal-kwalità tar-resident. Sostna li għal-gvern l-ewwel obbligu għandu jkun li r-residenti jgħixu f'tranquillità, għal ukoll li mhux ġust li l-konsiljiera tiħdilhom il-poter kollu mbagħad ikollhom jaffaċċjaw lir-residenti. Żied li l-influss fil-popolazzjoni u t-turisti qed taffettwa aspetti differenti tal-infrastruttura, inklużi trasport pubbliku. Referat weġiba parlamentari mogħtija mill-Ministru Chris Bonnet u qal li kulħadd jista' jintebaħ li mhux każ wieħed ta' fullar kien hemm fuq il-karozzi tal-linja u li n-numri preżentati mhumiex realistiċi. Dr. Borġ kompla li d-domanda s-servizzi tinħassu wkoll fl-enerġija biqtuħ ta' dawl għax skontu mhux isir investiment biżejjed biex il-pajjiż ilaħħaq mad-domanda. Għalli din qed inkluda lin-negozjanti fosthom dawk li għandhom ħanut tal-merċa għax qal li qed ikollhom jinvestu f'generators biex jiżguraw li ma jarmux prodotti. Għalli fil-waqt li l-Parlament se jaġġorna l-erba' li ġej il-problemi ma jisparixxux u għalhekk li qed jenfasizza li x-Shadow Cabinet jibqa' jiltaqa' man-nies. Temm li l-ħidma biex isir ir-riforma interna fil-partit se tkompli wkoll.